6 persuni b'diżabilità temmew b'suċċess il-programm Way to Work tal-Aġenzija Support. Dan il-programm li minnu ġew mejjuna ma' 80 persuna sa mill-bidu tiegħu fl-2022 iħejjel il-persuni b'diżabilità l-impjieg billi jiffoka fuq ħiliet ta' għajxin indipendenti u ħiliet oħra bżonjużi fuq il-post tax-xogħol. Dan it-taħriġ jingħata f'sessjonijiet fi gruppi u oħrajn individwali biex jiffoka fuq aspetti partikolari u jsaħħaħ ħiliet speċifiċi. Il-programm jiffoka l-aktar fuq taħriġ prattiku bħal ħiliet li wieħed għandu bżonn għal xogħol f'uffiċċju ġewwa fabbrika u f'istabbilimenti tal-ikel. Fost dawk li temmew din l-edizzjoni tal-programm kien hemm Abigail Azzopardi li tħarġet fl-ITS. U tasib biċċajt l-kors sibt xogħol. Xogħol naddaf il-kmamar u ngħinhom isajru. Il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija Support Oliver Xikluna qasam il-ħsieb għal dan il-programm fil-ġejjieni filwaqt li nota kif uħud mill-parteċipanti diġà daħlu fid-dinja tax-xogħol. Għandna minnhom diġà nexxielhom jidħlu fid-dinja tax-xogħol u dik hija xi ħaġa importanti għalina. Issa naraw li dal-programm inkomplu nsaħħuh biex ukoll nindirizzaw persuni li jattendu ġewwa id-day centers tal-Aġenzija Support biex jekk hemm minnhom li jistgħu jidħlu fid-dinja tax-xogħol naraw li nkunu qed nassistuhom biex ukoll jilħqu dik il-mirja. Il-Ministru għall-Inklużjoni Giulia Farrugia nnotat l-impenn tal-Gvern li aktar persuni b'diżabilità jidħlu fid-dinja tax-xogħol.